ninsabu fil-bażi tal-iskwadra tal-ajru tal-Forzi Armati ta' Malta. Din l-iskwadra f'dawn l-aħħar xhur għamlet avvanzi kbar fl-assi tagħha biex tkun tista' topera b'mod mill-aktar effettiv, b'mod partikolari għall-operazzjonijiet ta' salvataġġ kif ukoll biex tissorvelja l-kosta Maltija u Għawċija mill-ajru. Ġejna hawnhekk biex flimkien niskopru naraw l-operat ta' din l-iskwadra. Fil-waqt li Malta għandha tradizzjoni ta' avjazzjoni militari pjuttost twila fit-territorju tagħha, inkluż li serviet bħala bażi għar-Royal Air Force tul it-Tieni Gwerra Dinjija, bħala nazzjon qatt ma kellna l-assi tagħna sakemm ksibna l-indipendenza. It-taqsima tal-ajru f'ħdan il-Forzi Armati ta' Malta twaqfet bħala branka operazzjonali fil-bidu ta' snin 70 u llum tikkumplimenta u tappoġġja l-ħidma li ssir fuq l-art u fil-baħar permezz tal-iskwadra marittima. Il-Logotenent Kolonel Clinton O'Neill huwa il-Kumandant tal-Iskwadra tal-Ajru tal-Forzi Armati ta' Malta. Kolonel, il-ħidma b'mod regolari tal-Iskwadra tal-Ajru f'ħdan il-Forzi Armati ta' Malta. Aħna bħala bażi hawnhekk ma nagħlqu għadha għaddejja 24 siegħa sa l-attività tvarja. Ovvjament mhux għaddejja inkollu, però l-attività tvarja bejn titjir li jkun titjir normali huwa skedat, dak li jkunu patrols il-biċċa kbira, taħriġ. Tiġir ta' taħriġ, dak ikunu skedati, imbagħad ikollok dak l-attivitajiet li jmum skedati. Li jkun bħal rescues, jkun bħal medical evacuation minn fuq vapuri jew minn fuq mill-isptar, jew kellha meta jkollna każijiet ta' immigranti irregolari li nkunu nafu bihom jew kellha jkun daħlilna xi rapport biex imorru jew infittxuhom jew bħala patrol. L-iskwadra tal-ajru tal-Forzi Armati ta' Malta illum topera ajruplani kemm tat-tip fixed wing kif ukoll rotary wing, jiġifieri helicopters. Fit-taqsima tal-fixed wing l-iskwadra għandha tliet tipi ta' ajruplani inkluż l-aħħar akwist f'din is-sezzjoni ta' ajruplani tat-tip King Air. Il-proġett tal-King Air kien proġett li rajna l-gaps li għandna bej l-equipment li kellna dak iż-żmien. U fejn ridna mmorru. U l-proġett kien biskop biex aħna ntejbu l-operat tagħna. Issa il-King Air bħala ajruplan aħna tejjibna l-operat kemm bħala daqs, kemm bħala ħin fuq li nistgħu nagħmlu ntiru, kemm ukoll bħala wkoll kumdità għall-crew, kif ukoll bħala equipment li ssib on board. Jiġifieri għandek iktar equipment, għandek radars, għandek kameras ruma speċjalizzati għat-tip ta' xogħol li nagħmlu aħna, għandek range ta' radios li tista' tuża ma' diversi frekwenzi differenti, għandek sistemi integrata li jagħmlu kollox li jagħmlu dal-ajruplan uniku speċja fuq dat-tip ta' xogħol. Bħala rotary wing l-iskwadra għandha tliet helicopters għalwet 3B li jintużaw għall-operazzjonijiet ta' salvataġġ kif ukoll biex iwasslu pazjenti minn Għawdex għal Malta f'każijiet ta' emerġenza. Dawn joperaw b'magna waħda iżda għandhom il-kapaċità li jtellgħu persuna bord permezz ta' winch. Iżda f'Ġunju li għadda l-iskwadra tal-ajru tal-Forzi Armati ta' Malta reġgħet għamlet akwist ieħor fl-assi tagħha, din id-darba sar investiment u nxtara helikopter b'żewġ magni, l-Augusta Westland 139, biex anke f'dan il-qasam il-Forzi Armati ta' Malta tkompli tejjeb is-servizz li tagħti lil-pajjiżna. L-Augusta Westland l-istess ħaġa, ridna identifikajna l-gaps li kellna bil-helikopters li għandna eżistenti bħalissa. Ħriġna requirements fejn ridu naslu. U ħriġna tender biex niftehmu u ntrebaħ il-tender bl-Augusta Westland. L-Augusta Westland ħajtina kapaċitajiet, biex ovvjament huwa klassi ta' helikopter differenti minn klassi li għandna bħalissa eżistenti. Għax hu ikbar, il-weight huwa differenti, għandek twin engine li importanti ħafna lina għax aħna naħnu fuq il-baħar. F'każ kollu emerġenza helikopter għandu magnu oħra biex tgħinu biex jerġa' jiġi lura. Għandek spazju iktar fil-helikopter, jistgħu ntellgħu iktar nies minn kru ta' erba' nistgħu morru għal kru ta' 5 jew 6, ntellgħu iktar nies għandek kważi tista' tella 14 ruħ skont kif ikun immodifikat jew mobil helikopter, għandek equipment differenti, għandek equipment ta' sorveljanza fih ukoll, għandek il-winch f'każ li jkollok search and rescue l-istess tista' tniżel persuna
biex tirrikavrija xi bniedem midrub jew persuni midruba jew stretcher ukoll. It-taħriġ huwa importanti daqs biex niftehmu daqs it-titjir, għax inti dejjem titħarreġ biex tkun lest tal-eventwalità. Issa it-taħriġ nonfqu ħafna fih, huwa investiment kbir, ġifieri huwa rikorrenti mhux xi ħaġa għamiltu darba u waqaf, huwa xi ħaġa li nżommuh rikorrenti, aħna għandna standards kemm internazzjonali u kemm tal-avjazzjoni kif ukoll standards li ġibni bnejnihom aħna. Fej jridu nirħuhom u nżommu magħhom. Ġifieri għandek tant titjir fix-xahar jew fis-sena jew kull nof sena għandek tant taħriġ ta' manutenzjoni wkoll li qed isir bil-forz, għandek taħriġ ta' dawk insejħulu helicopter rescue swimmers, dawn bil-forz jridu jagħmlu taħriġ fuq il-tip ta' aeroplan, fuq jew tip ta' helicopter, għandek taħriġ ta' mission system operators, dawk li jħadmu s-sistemi, dak huwa importanti daqs ix-xogħol tal-piloti wkoll għax huwa jfittex n-nies fil-baħar jew jfittex id-dajes fuq l-ilma. Da kollox, taħriġ kollox isir biex aħna nkunu lesti għall-eventwalità. Permezz ta' dan is-servizz f'Malta u lil hinn minnha llum stajna napprezzaw aktar il-ħidma u l-operat tal-iskwadra tal-ajru tal-Forzi Armati ta' Malta. Skwadra li aktar ma jgħaddi żmien kif rajna aktar qed tinvesti biex tkompletati servizz eċċellenti lil poplu Malti. Servizz ta' sorveljanza mill-ajru tat-territorju Malti, operazzjonijiet ta' salvataġġ kif ukoll evakwazzjonijiet kif rajna fost affarijiet oħra.